Singilja u t-fittaxi tkun frazzjoni. Ċas, minki kun uħloċ ktib. Ta' relationships kolla tijaj, nirbaħ il-best-selling author. Hey, so, hey! Lele, jina single, ġifiri. Ok. Ma tanġan dilak, fl-imħabbas, fortunatament. Ule, taj ċek. Ġifiri, min? Min jishti jibat li Facebook, jenna? Taj ċek, taj ċek. Lele, ma naħseb, xie kultant, orre, tidra wahdek, imma l-imħabba sabiħan, l-imħabba nishtiq nerġan esperienza kont f-relazzjoni ta' sentejn, imma jisek, unbat tibda tibza terġa, forsi terġa, laħħa terġa tweġġa, ma nafx. Nishtiq eventualment insib il-prinċep ideali. Jiena nawguralek li ssib dak il-prinċep li tixtieq fil-verità. Mal-Clintess kun hemm il-prinzu. Prinz, eħe, taqbelek. Toġobni, jiena li xtaqt ukoll anke biex talqu kelli ħafna ktar xi nsaqsik imma biex nitlu fid-dettall. Messaġġ għal dawk in-nies li llum aħna minn dal programm forsi kellna argumenti, tħaqna flimkien, kellna wkoll emozzjonijiet u fil-verità ddejna minn ħafna u fadalna wkoll fil-verità, ma għamilni ħal ħaġa waħda li xi kultant dak li jkun li jara differenti ma jaċċettaħx. U rajna fil-verità m'hemmx naħbu li għataw perċentwal kbir f'pajjiżna li għalkemm hemm xejna ħafna l-qudiem però għataw perċentwal li ngħidu mhux kbir, ma taw perċentwal li ma jaċċettawx lil dak li jkun kif inhu. X'messaġġ għandek għal dawn in-nies li forsi anke minn qed jarak bħalissa qed jgħid uaj ma di pereżempju. X'messaġġ għandek għal dawk in-nies qed jarawna forsi għadhom ma ċċettawx il-nies bħalek u oħrajn ġifieri tkun minn tkun u tkun xi tkun ta' tista' tkun li ma ċċettawx ġifieri għax tkun differenti minn ħadd ieħor. L-importanti ħaġa għadha bisnajt. Dejjem kun inti. Dejjem kun leali lejk innifsek. Jiena kemm jilef l-industrija jisu dejjem kelli evoluzzjoni tiegħi u dejjem kon ngħidha huwa l-aqwa żmien. Dan huwa jisu l-istaġun tiegħi. Immissa issa l-fatt li qed nuru l-vera kuluri tiegħi lin-nies li anke litteralment il-followers tiegħi qegħdin jikbru. Meta provajt inkun persuna tipo maskili macho fallejt. Għax minn tix it-tip? Għax minn ix it-tip. U xek? I am a very sweet person, tipo girl sweet. U anke titkellem inti minn dejjemek. Il-fatt li tkun inti u turi l-kapaċitajiet tiegħek. L-importanti minn ma tweġġor, right? Għax hekk ħan il-best tamara u ħan weġġor dak li jkun hemmhekk nisgar. Ma kollu waqfek hawnhekk ħan għaddu għal xi ħaġa oħra, ħan naraw issa x'se jiġri mill-arusa ta' nhar it-tlieta li jmiss għandkom xejn esklusiva naraw flimkien.